Is-suq waħdini rrit jindirizza l sfidi iżda fuq kollox jilħaq l-aspirazzjonijiet taċ-ċittadini kollha fl-Unjoni Ewropea u l-intraprizi li jaħdmu fih. Dan kien il-messaġġ Ewlieni li għadda il prim Robert Tabela fi tmiem is-summit speċjali tal-Kunsill Ewropew li sar fi Brussell. Saru l-ħadd pjaċir kien li ddiskutejna dak it-temi li jagħmlu differenza fil-ħajja tan-nies u dak huwa l-nemmen li għandat tkun dejjem l-Unjoni Ewropea. Fejn id-dibattu dak li verament jagħmel differenza pożittiva fil-ħajja tan-nies. Jekk x'għed nitkellmu n-nies ta' kull livell, in-negozji, dik li rridu għalhekk l-importanza tad-deċiżjonijiet li se jkunu jittieħdu fit-8 ta' Ġunju, fit għalhekk l-importanza tal-parteċipazzjoni tan nis Stqarrija <gülijan> mill-uffiċċju tal-Prim Ministru tajt li l-konklużjonijiet minn dan il-Kunsill dwar il kompetitivita u suq wahdini jinkludu fihom il-pożizzjoni konsistenti il ħa pajjiżna. Dan jinkludi suq wahdini ġust għal kulħadd fostom fil-qasam tal-medicini u anka l-importanza li intraprizi zar u meti ikomplu jimirħu. Il-kunsil qabel favur aktar simplifikazzjoni ta' proċeduri minn autoritajiet li jimissu il-negozi u l li l-burokrazija f'dan il-rigward Ton osb 25% f'dan il-Konsil il-Mesċeja Ewropej qablu biex l-intraprizi ikollum operat izziet sostenibli fl-ambjent u jmesċu il-qoddim il-qalbit digitali u ambjentali. F'dan il-Konsil ex prem ministru taljan Enrico Letta li tqabbat mill-Unjoni Ewropeja biex il rapport fuq u għahdini i prezenta il-rapport tijaw. Rapport li f'kważi 150 faċċata li s se kunu għedinu kol nanalizzawħ diversi rakkomandazzjoniet li sen kunu għedin l-idżaw, pero sen murru kol għant l-MCSD, firri fil analisi ta' dan il-dokument, semmurru fiħdan l-MCSD, nemmen ħafna f'dan il-forum konsultativ, emmek nieħdu kol il parteċipazzjoni u l-veduti tal-imsiħba u nemmen u kol li dan u għal-mod li biħanna meċxu dialogu ġewa pajizna. Il-Prem-Ministru Tabela Tabela innota li fosma differenti bħal enerġija u l-ħċess għal-medicini ta' bilħaq li l eku inkluż għal stati -e membri u fil-periferija tal-Ewropa u pajjiżna. Fejn qed nitkellmu dwar suq waħdini fejn suppost għandek aċċessu gwali għal kull ċittadin mis-27 stat membru. Imma mbagħad għwa pajjiżna na realtà partikolari fejn jidħol l-aċċess għall-mediċinali. U hemmhekk fejn hemm li suq waħdini jista' jaħdem aħjar, u hemmhekk ukoll allura l-enfasi kontinwa tagħna biex verament il-tisrif tal-benefiċċji tas-suq waħdin ikunu japplikaw ukoll fejn jidħlu l-mediċinali u nemmen ukoll li hemm minna għamilna progress li huwa wieħed sostanzjali u eventualment naslu fejn nixtiequ aħna. il kustjoni tal-one size fits all dejjem tkellimna il illi ma tistax titratta lil malta biex nagħti eżempju li hija gżira għandha l-fenomenu tal-insularità tinsab fil-periferija tal-Unjoni Ewropea tinsab ġewwa l-Mediterran għanna realtajiet partikolari u trid titratta bl-istess mod li titratta lill-ikbar ekonomija u l-ikbar pajjiż tal-Unjoni Ewropea. U sodisfattu kollemmek Illi dan il-prinċipju jgħet jinftijem, jġifir jekkux għet nitkelmu dwar il-bdiewa, realtajiet tal-bidwi malti u ma differenti minn dawk tal-bidwi fil-ġermania. F'dan il-samit li bedal fil-ħaxija il-mesċe Ewropej ikkun u l-attak Iranjan fuq Izrael. il ministru Malti tenna il-pozizjoni konsistenti ta' Malta fafur il-paċi u l-waf impermanenti milġlit għankeb konformita ma rizoluzjoniet addontati, mil-kunsil ta' sigurta ta' ġus maħuda li bħalissa għanna il-prezenzatijaw doktra tkellem kontra l-eskalazzjoni tal ġlied fil Anke minħabba il-periklu li l-konflitt ikompli jinfirex wara l-axħar tensjonijiet bejn l-Iran u l-Izrael. Sanittant il-mexxi Ewropej diskutaw ukoll koll relazzjonijiet bejn l-Unjoni Ewropeja u Turkija mhux biss brabta ma' kooperazzjoni kummerċjali iżda anke fuq kwistjonijiet ġeopolitiċi li ortu stati membri bħal Greċja u Ċipru.